Ħankelmek bħala il-Ministru tal-Ġustizzja aktar milli l-Avukat Defensur tal-Tassur Żamil. Ħdini hija spjega legali u mhux bħala Ministru. Nitkellem fuq il-policy. Safina fina l-Dipartiment tal-Lands ma jaqgħux taħtek. Mela, hija taħtek? Wieġeb. Il-Dipartiment tal-Lands ma jaqgħux taħti, però jiena parti minn gvern. U l-gvern għandu responsabilità kollettiva, ġifieri jiena li jien il-Ministru tal-Ġustizzja. Jiena għandi responsabilità kollettiva quddiem il-poplu għad-deċiżjonijiet tal-gvern. Jiena ma tkellimx dwar Mr. Żamil, tkellim dwar il-policy li ntużat. Mr. Żamil iwieġeb id-domandi hu għall-affarijiet tiegħu, jiena nitkellem dwar il-policy li ntużat u li tħadmet dan il-każ inserta Mr. Żamil. Sa jkun inti, sa jkun jien u sa kien personali. Tajjeb, f'dan l-aħħar sena u nofs Mr. Żamil kien involut f'diversi, ħanejdulhom kontroversi. Tneħħa mill-Kummissarju tal-Pulizija, it-tfal tiegħu ġew investigati u għadhom qed ikunu investigati fuq reati li huma ta' portata kriminali. Mbagħad ingħata dan il-ġob minħa tiegħek bħala position of trust u issa din l-aħħar storja u ma neskludux li jkun hemm stejjer oħra. Peress illi din l-aġenzija hija waħda ta' livell ta' infurzar lokali u allura teħtieġ il-fiduċja taċ-ċittadin. F'dan il-kuntest taħseb li l-ċittadin għandu jkollu fiduċja fis-Sur Żamil? Jiena spjegajt qabel il-policy x'inhi. Jifrina tajtek raġuni studjata li fi l-ħfef ħaġa hija li nagħtu nagħtu risposti iva le jew risposti politiċi. Jiena spjegajt it-ħaddim tal-policy. X'iġri policy qed inkellem permetti għawiġbek. Fiduċja. Mbagħad saqsini li trid għandhom hawn kemm hemm bżonn. Nisel barra dan id-deal jidher li kien jisu settlement maskarat. Settlement kien nisma dmux fiduċja fis-Sur Żamil. Settlement maskarat. Wieħed jista' jaqbel u ma jaqbilx mal-policy li ntużat. Jifri għan being very honest, wieħed jista' jaqbel, wieħed ma jaqbilx, jista' ma jaqbilx. Però fil-każ in kwestjoni qed nitkellmu ma' każijiet fejn wieħed ikun xtara il-proprjetà, immaġina inti, xrajt il-proprjetà, ħadd lon il-bank, mort għandi il-notara mill-lek li ċerki, u mbagħad il-gvern jgħid li parti mill-proprjetà hija tiegħu. U kollox ikun sar bona fide, jiġifieri jekk inti tkun xrajt b'erq is one thing. Però jekk sar bona fide u hemm diversi raġuni tal-fejn li tista' tiġri, għandu l-gvern jasal għal soluzzjoni bonarja dik hija risposta li twieġeb. Jien qed nispjegalek il-policy kif tħadmu. Beyond this, għandek fiduċja fis-Sur Żamil? Il-history tas-Sur Żamil, Ministru. Ħadu paċenza. Għal kull każ illi kien hemm Mr. Żamil involut, jiena tajt l-ispjega tiegħi. Ivan, ġustament qed isaqsi dwar l-ewwel każ meta ma baqax kummissarju. Permettili involut f'ħafna affarijiet. Permettili. Meta saret l-ewwel domanda, meta saret il-kwissjoni tal-kummissarju nagħu ġibt, meta wara kien hemm il-każ fejġi kien hemm claims jiena ħtart il-Prim Ministru anzi ħatar lill-imħallef Mallija li jagħmel l-investigazzjoni tiegħu u tani parir inti warning. U jiena tajtu warning, u f'dan il-każ qed nitkellmu dwar tħaddim ta' policy. Illi titkellem dwar każijiet meta. Ministru dwar il-kariga tiegħu qed the head of this agency. Meta bniedem jixtri proprjetà u mbagħad jinqala dan l-iskola. Tajtu warning u għamiltu person of trust, di l-kwistjoni, il-fiduċja. In-nies għandhom ikollhom fiduċja fis-Sur Żamil sempli. Il-kwistjoni mhux il-kwistjoni mhix ta' person of trust. Il-kwistjoni hija ta' CEO. Mażum il-gvern. Person of trust, fiduċja tiegħek. Mr. Żamil huwa chief executive ta' aġenzija li għażiltu jien. Jien għażilt il-Mr. Żamil. M'għandek fiduċja biex ipoġġi s-servizzi tiegħu għal din l-aġenzija. Ma kienx hemm persun oħra se tagħtam qdiet aħjar? Jien għaderli li Mr. Żamil għandu l-kwalitajiet kollha li hemm bżonn biex xi ħaġa l-infurzar lokali illi frankament ma rridx ngħid kelma żejda. Imma kienet froġa. Ġifieri aħna uritna froġa fl-infurzar lokali. Uritna sitwazzjoni inwera. In-nies kienu jaraw warden kienu jaħarbu minnu. Madom. Qed naħdmu f'mid-ġurnata ma nagħmlux miragl. Ġi Ray Żamil isewwija mhux kapaċi sewwi ħadd ieħor. Permettuli, f'mid-ġurnata, permettuli, f'mid-ġurnata ma minnix miragli, veru. Miragli ma minnix. Però il-fatt illi ġbarna l-infurzar kollu taħt aġenzija waħda. Mela mhux bħalma kienet qabel ħames reġuni
كل هات يعمل ديري التيني التيني نت ري زاميت فيدوتشا فري زاميت permettuni الناس عندهم يكونوا فيدوتشا فري زاميت انت عملت لي دوماندا انت عملت لي دوماندا جيفي ساسار كل شتاي مشت تمويجه ما صارش كل شتاي وارا من الجورناتا بدينا نمشي لقدام و يدار الريزولتات يات يصلوا فضل فين مروا هنا بيرسواز مينسترو از ذس از ذس ذا فري زاميت ما عندك فيدوتشا الناس امبارح يوم تورتماندو Ivan, jien qed ngħidlek, illi f'dan il-każ qed nitkellmu dwar tħaddim ta' policy. Le, Ministru. Il-poli dak għax taħseb inti Ivan. Jiena nsaqsi u inti twieġeb, inti m'intix twieġibni. Paċenzja. Rejza mit għandhom kollha fiduċja fih. Kamilleri għandu dritt tal-opinjoni tiegħu. Jiena għandi dover li ngħidna l-opinjoni tiegħu. U jiena qed inwieġeb. L-opinjoni illi ippermettili, qed inwieġeb illi hawnhekk qed nitkellmu dwar tħaddim ta' policy. Li jiena użajt. Il-muxinu zaħit, li jina spiegħajt xini din il-policy, li għandalan li solvi situazzjonijiet fej persuna jkun xtara propieta u wara snin jiffaċċa qoddimu din il-situazzjoni, miex feliċi di situazzjoni, pero kifet il-policy għandalan li tindirizza. Ministru, appuntajnt bniedem, li ġim wissi minnek stess, allura memħatta ħjar jew x'poter għandu rejżammit? Poter mandux, poter huwa dak indikat permettuli ħan wieġeb, nista' wieġeb id-domanda tal-ħabib tiegħek. Mela. Appuntajt xi ħadd li ġim wissi minnek stess, ġej għandek fiduċa b'nidem li wissej. Mister Zammit għandek raġu jien tajtu warning. U tajtu warning wara li l-Prim Ministru u għamel sew inkariga lill-imħallef Michael Mallia biex jinvestiga allegazzjonijiet u Michael Mallia l-imħallef tani parir اللي jiena nagħtih warning u jiena kamilt appuntajtu siegħu qabel, ma appuntajtux siegħu wara li tajtu. Attajtu appuntajtu siegħu qabel. Jiena nemmen illi fil-qasam tal-forza lokali għandna ħafna x'nagħmlu u Mister Zammit l-esperjenza tiegħu f'diversi setturi, speċjalment fil-qasam tat-traffiku, dan kien imexxi it-traffiku f'Malta kollha. Jiena derli illi għandu il-kwalitajiet biex jimplementa il-bidla li hemm bżonn. M'hemm ħadd jħorba. Inti tiftakar ukoll għax instaqsejtni kemm x'persuni oħrajn, mela m'hawnx persuni oħrajn Malta għandna ħafna nies tajbin bil-qalb kollha dan għandu term ta' tliet snin u t-term ta' tliet snin mhux term għal dejjem u wieħed jista' naturalment imma. Ministru, id-domanda hija naturali għax kif tajt inti hemm persuni oħrajn, Ministru. Imma fl-istess waqt minn kien hemm daw il-persuni oħrajn, appuntajt persuna li kienet involuta f'kemmx każ tnej, tkaċċam il-korp u wesser ħanamlu t-tielet wieħed għax hemm diġuri żgħut. Imma kien hemm wieħed li tkaċċam il-korp. Ieħor ġi warning minn għatija. Jekk hemm nies oħrajn, għaliex xorta minn kejja kollox appuntant lilu? Mister Zammit ma tkeċċix mill-korp. Mister Neħħa. Mister Lele, ma tneħħa minn Prim Ministru. Ma tneħħix, permettuni. Mister Zammit ma tkeċċix mill-korp tal-Pulizija. Mister Zammit kien aġent kummissarju u wara l-inkjesta li ġara, il-Prim Ministru discharged him from that responsibility u ġi deputat kummissarju. Mister Zammit allura ma tkeċċix mill-korp. Jiena ma kont se nappunta siegħu x'għad li tkeċċa mill-korp, żgur. Mister Zammit ma baqax jokkuba l-kariga ta' ġens kummissarju. Jiena mbagħad innominajtu bħala CEO u jiena nemmen il-xogħol li sar sissa. U x-xogħol se nibqgħu nagħmlu fil-qasam tal-infurzar lokali ġi qed taraw differenza. Raw bajnejkom tkellmu man-nies id-differenza li għamilna f'dawn il-jiem u d-differenza li għamilna. Kont ħajdilna jekk in-nies għandhom xi kollhom fiduċja Mister Zammit inkwantu ta' dak kollu li ilu jidher fuq. Jiena naħseb illi fil-qasam reputazzjoni illi l-aġenzija tal-infurzar lokali qed toffri a better deal lin-nies u allura r-risposta hija illi fil-qasam tal-aġenzija lokali in-nies għandhom aspirazzjoni aħjar milli kellha. Mela ma tistax. Lele, yes or no, should people have faith in Rejza Mit? Jiena l-aġenzija tal-infurzar lokali naħseb qed tagħmel għedtejn biex titkabbar il-fiduċja tan-nies fil-qasam tal-infurzar. Rejza Mit għandu. Ma jtinna Ministru biex jiġu ġew il-mistoqsijiet. Ma tistax tajdlu? Għalilha nisa jinżel.